deċiżjoni naħa tal-gvern li ma jagħmilx żvilupp barra ż-żona tal-żvilupp. Tip ta' żviluppi oħra within the development zones irid jibqa' għaddej. Naħseb li hemm ukoll argumentazzjoni b'saħħitha li ma jkunx hemm sprawl ta' bini u biex ma jkunx hemm sprawl ta' bini rridu morru aktar fil-għoli. Hemm l-isped li għaddit mill-Parlament li huwa il- biex ngħidu hekk il-master plan tal-pajjiż kollu li jidentifika postijiet fejn jista' jsir dan it-tip ta' bini, jista' jkollna diskussjoni għandu jkollna diskussjoni dwar kif għandhom jsiru ċertu żviluppi. Aħna ħabbarna fil-budget li għadda li ħajkun hawn pereżempju li qegħdin naħdmu fuq il St George's Bay Regeneration Corporation illi għax nafu li ħajsiru numru ta' żviluppi hemm mill-inqas erba' proġetti li ħajsiru f'dik iż-żona mhux kemm taqba' tu tibni imma tittara mhux biss il-parking li sallum il-ġurnata konna naħsbu biss fuq kwistjonijiet ta' parking, ma kwistjoni minn fejn ħajgħaddu l-karozzi. Ġifieri l-infrastruttura li għandna llum il-ġurnata mhix b'saħħitha biżejjed. L-ewwel qed diġà mill-master plan tal-pajjiż li huwa l-sped illi ġie approvat wara konsultazzjoni u li kanna dibattitu sħiħ dwaru. Ġifieri meta qed titkellem dwar master plan, il-pajjiż diġà għandu peri għal-żona ta' St George, aħna hemm li ħajsir il-master plan, master plan li jkun konformi mal-bżonijiet ta' dik iż-żona u naħseb li hemm żmien biżejjed biex l-affarijiet isiru b'mod parallel minn xulxin.